Għaliex millum ħan nibda sensiela bl-għajnuna Alla ta' talim fuq il-ħolm u d-dona tal-Ispiritu Santu. Hemm ħafna xitajt u forsi tgħidli għaliex amalgamajt il-ħolm mad-doni tal-Ispiritu Santu. Għaliex sa ċertu punt il-ħolm għandu x'jaqsam ma' xi doni tal-Ispiritu Santu, imma ma jissemmix per se, imma jaqa' taħt xi doni profetiċi, revelatorji. Sewwa bħal meta eżempju it-tkeċċija tax-xjaten jew il-ħelsien mhux ma jsemmix fid-doni ta' per se, imma jaqa' taħt id-dwiet mid-doni tal-qawwa tal-mirakli. Anyway, allura ejja nitolbu flimkien u nitolbu l-Mulej biex ikompli għallimna mill-kelma tiegħu ħalli jibnina u jibni l-Knisja tiegħu. Itolbu miegħi issa stess. Missi Qaddis, grazzi tar-rikkezza tal-kelma tiegħek. Għatini Mulej rivelazzjoni u għarfien għallimni, trasformani, għatini qalb għalik Mulej, għatini qalb għal-verità, għatini qalb għal dak kollu li huwa prezzjuż għalik. L-erwieħ u l-poplu tijak. Spiritu Santu tkellem inti minn fommi, għati il-ġuħulaċ il-poplu tijak u għatina l-kol kemm aħna l-arfin biex nkomplu nikbru fl-imkien u nitalmu il-kelma qaddisa tijak għat-tisħiħ tal-Knisja tijak f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru ħanorikom za l-Skritturi, morru fi ktib tal-Atti tal-Apostli. Illum ħanamlu daqxej skimjatura. Atti tal-Apostli 2. Hawnhekk minn fejn naraw l-ewwel darba li ġi l-Ispiritu Santu fuq il-Knisja. Il-Bibja tgħidlek il-koll imtlew l-Ispiritu Santu, vers 4. U issa ħammorru minn vers isu 17. Mela. 17. Fejn hawnhekk titkellem l-Iskrittura fuq meta l-Knisja għamlet transfer kbir minn Knisja naturali għal Knisja sopranaturali. Għal-Knisja sopranaturali. Hija ħasra, hija realtà li fl-esperjenza tiegħi fil-maġġoranza tal-knejjes evanġeliċi, protestanti, kattoliċi, ftit li xej jekk qatt xi darba imissu dawn it-talim, anzi hemm knejjes hemm Kristjani li jissejħu bl-Ingliż cessationists fejn jemnu, ma nafx minn fejn ġabuha mill-Bibja, li dawn id-doni spiċċaw. Isa qed tgħid l-Ispiritu Santu skada. Il-Knisja m'għadix sopranaturali. Għax hija ftakkar xi ħaġa interessanti, il-Knisja suppost hija rappreżentanta ta' Ġesu fuq din id-dinja. Ġesu ma bedix jopera qabel ma ġi maddas mammet imlibbes fil-Ġordan l-Ispiritu Santu. Min hemm beda l-Ministeru tiegħu? Għax għamel 30 sena, forsi wħud minnkom di ħadħokku naqraskom fuq mbagħad tifhmuha. Għamel 30 sena Ġesu. Għamel 3 snin Ġesu Kristu. Il-Knisja ġiet imlibsa biex tkun il-ġisem ta' Kristu, il-Kristu fuq din l-art. Il-Knisja globali u kull membru fil-Knisja ta' Kristu li għal-kemm fl-ewwel Korintin 12 jissejħew membri, però Pawlu jsejħilhom bħalma nħobb sejħilhom jiena ulid.
Apparti uliet il-missier tas-sema, imma wkoll uliet missirijiet spirituali apostoliċi li River of Love topera fil-grazzja tal-Alla fija. Mela, wara li niżel l-Ispiritu Santu, naraw mal-ewwel mhux l-unika, l-ewwel manifestazzjoni tal-Ispiritu Santu. U xi ħaġa interessanti u fiha ħafna x'itgħallem, hija l-ewwel ħaġa li influenzalhom l-Ispiritu Santu huwa l-sinhom. Kulħadd jgħidha Ġesu jaf x'inhu jagħmel. L-ewwel ma ħadfilhom il-mulej il-żienu. Meta ssir Kristjan mimmili bl-Ispiritu Santu, il-sinek, jekk ovvjament inbidel inti, ma jistax tgħidli jiena nbdilt imma l-sini baqa l-istess. Mela ma kellekx esperjenza ma' Kristu, kellek biss tradizzjoni. Ma kellekx inkontru ħajma Ġesu, kull ma għandek biss għarfien fuq Ġesu. Ma l-bniedem li jkollu inkontru ma' Ġesu, ovvjament, nifhem li m'intix ħassir perfett fil-ġisem żgur li le. Issir perfett fl-ispiritu, għax titwilet mill-ġdid bla teba u bla dnub, u għalhekk aħna maħniex iktar midinbin. Imma għadek tgħix f'ġisem li huwa suġġett għal ħafna affarijiet li id-dinja hija suġġetti għalihom. Xi darba nitkellmu aktar fuq għadik ukoll. Imma il-sinek jibda jinbidel. U meta tibda tgħid xi ħaġa ħażina u mhux qed ngħid għaddabis, l-Ispiritu Santu tibda tħossu jimnikkel. Jitnikkel. Imma parti minn hekk, ovvjament li vera l-Kristjan mod ġenerali l-sienu jinbidillu, il-lingwa tiegħu tinbidillu, imma Alla wkoll jagħti lil kull Kristjan mammet, kulħadd jgħid mammet, imlibbes l-Ispiritu Santu jagħtihom lingwa ġdida. U din l-lingwa ma titgħallemix la l-iskola u laqqas università. U laqqas marraħal mill-gażin. Din lingwa titgħallema b'mod sopranaturali mill-Ispiritu Santu. U l-120 disċiplu mal-apostoli li kien hemm, inkluż kollha, inkluż Marija, il-koll il-Bibja tgħidlek il-koll mor wara vers 4 ara wafla. Bibja tgħidlek il-koll kemm huma imtlew bl-Ispiritu Santu. U bdew il-koll jitkellmu bil-sna oħra. Skont ma l-Ispiritu kien jagħtihom li jitkellmu. Mela l-ewwel sinjal, da mhux l-ewwel sinjal ta' meta ssir Kristjan, l-ewwel sinjal ta' meta titgħammet fl-Ispiritu Santu. Issa, hawn ħafna Kristjani li jħobbu l-Ġesu u mamwilda miġdi, m'għandhomx il-mamudija tal-Ispiritu Santu imma xorta huma salvati. Imma m'għandhomx qawwa u m'għandhomx kristjaneżmu mixja vittorjuża. Għaliex l-Ispiritu Santu, kapitlu 1 vers 8 tgħidlek, u tirċievu qawwa. Meta l-Ispiritu Santu jiġi fuqkom. Mela din hija qawwa sopranaturali, mhux ma tekkwestajiex minn kemm taqra kodba. Tajjeb li taqra kodba. Ma tekkwestajiex kemm inti tmur l-università. Tajjeb jekk tixtieq titmur l-università. Imma din hija qawwa li ġejja mis-sema li lilek tagħmlek minn Kristjan naturali għalkemm imwieled minn ġdid għal Kristjan mimli qawwa. Imma ara x'qal Pietru qed jikkwota mill-profeta tat-Testament il-Qadim u wara x'jgħid. Vers 17. U jiġri skont ma qal il-profeta. Vers 17. Fl-aħħar jiem, diġà ħaġa interessanti għax ħafna aħna naħsbu li aħna qegħdin fl-aħħar jiem. U vera, ma l-aħħar jiem ma bdewx meta għamet il-gwerra bejn il-Ħamas u Iżrael. L-aħħar jiem bdew minn meta bdiet il-Knisja. Issa,
jiġri fl-aħħar jiem jgħid Alla li jiena nsawwab mill-Ispirtu tiegħi isma'wa di fuq kull bniedem. Żgur li intom kollha kemm inkom tikkwalifikaw. U jħabbru wliedkom jħabbru, jipprofetizzaw, jippritkaw, ixandru l-kelma tal-Alla tfisser. Subien u bniet. Sew subien u sew bniet iħabbru u jxandru. U żgħażagħ tagħkom jaraw derit mela żgħażagħ jiġifieri viżjonijiet. Viżjonijiet. Issa, minix ħaniftaħ fuq il-viżjonijiet illum żgur li forsi iktar tard matul daw is-sensiela ta' tagħlim, imma hemm bosta tipi ta' viżjonijiet. Imma iż-żgħażagħ jaraw viżjonijiet jew deriet, visions, u x-xjuħ ta'kom joħolmu ħolmiet. Kama minnkom ġili rajtu viżjoni? Mela intkom żgħażagħ. Kama minnkom kalkom ħolm? Mela intom xjuħ. Le, ismawni. Hawnhekk ma jfissirx li Alla tikkategorizza. Jiġifieri hawnhekk li qed jgħid Alla ġifieri sew ix-xjuħ u sew iż-żgħażagħ ħajkollhom viżjonijiet u ħajkollhom ħolm. Issa, ix-xjuħ ta'kom ikollhom ħolmiet. U by the way, xjuħ ma jfissirx bil-fors fisser għax għandek ħafna żmien. Jista' jkun tfisser li għax inti matur ukoll. Ukoll, isimgħu għadi, l-Ispiritu Santu mela ħajitkellem u ħajopera b'mod supernaturali u l-qaddejja tiegħi irġiel u nisa. Kulħadd jgħid irġiel u nisa. Kulħadd jgħid meta l-Ispiritu Santu jitkellem, jista' jitkellem minn kwalinkwa fomm. Sew mara u sew raġel u jħabbru. Mela daw ħajpritkaw, ħajprofetizzaw, ħajalmu. Number one, inti meta tipprofetizza qed tgħallem xi ħaġa. Meta qed tħabbar qed tgħallem xi ħaġa. F'kwalinkwa kuntest inti fil-ħajja tisma' x'tisma' dejjem titgħallem xi ħaġa. Dejjem. Sewwa? Insawwab f'dawk il-jiem mill-Ispiritu tiegħi u jħabbru sew irġiel u sew nisa. U jien nagħmel ġubijiet floli ta' smawiet u sinjali isfel fl-art demmu nar u dħaħen kbar. U x-xemx tibbidel fid-dlam. Ftakar li l-Ispiritu Santu għadu u għadu qed jaħdem. Dawn huma xi sinjali differenti, issa dawn huma sinjali fis-sema. U l-qamar fid-difdem qabel ma jasal jum il-mulej, jum kbir u glorjus. U jiġri li kull min isejjaħ issa mill-mulej ikun salv. Illum jekk inti qedaw jew qiegħed l-ewwel darba. U għadek m'għandekx iċ-ċertezza li jekk inti tmut, number one, sorry, la tmut. Għax ħadd tmut gu. And it's a very humbling reality. Li għalmenu inti tkun ċert li jint salvat. Imma titissejjaħ minn qalbek il-mulej biex jisalvak. Amen. Mela jekk inti tinnota l-Ispiritu Santu, infatti fejn tara fl-Atti tal-Apostli fejn niżel l-Ispiritu Santu, l-unika postijiet, hemm xi wieħed jew żewġ postijiet fejn il-Bibja ma tagħtix dettalji x'ġara fid-dettall. Tgħidlek niżel l-Ispiritu Santu, imma il-pija fejn ta' dettall, fejn niżel l-Ispiritu Santu, il-Bibja tgħidlek dejjem u kollha tkellmu bil-sna ġodda. Ħafna drabi wkoll ipprofetizzaw. Ħafna drabi bdew ifaħħru lill-mulej u bdew ixandru l-ġubiet tal-mulej. Dawn huma l-iktar doni użati komuni. Għaliex l-Iskrittura kif ħanaraw dal-waqt, l-ewwel Korintin kapitlu 14 tgħidlek il-koll jistgħu jitkellmu bil-sna ġodda, il-koll jistgħu jħabbru, il-koll jistgħu jipprofetizzaw. Isimgħuni ħanilkom aħwa.
matul l-istorja tal-Knisja mill-bidunet, naf bħalma intkom li intkom dawk li intom konxi ta' dawn l-affarijiet u tistudjaw u taqraw l-istorja. Il-Knisja tgħaddi minn ħafna taqlib, revoluzzjonijiet, minn qed ngħidlek rivoluzzjonijiet ta' qtilu ġlied, għalkemm kien hemm żmien ukoll sfortunatament fej inqatlu Kristjani, Protestanti kontra l-Kattoliċi, Kattoliċi kontra l-Protestanti. Sfortunatament dik mhux minn Alla, Għax Kristu l-ebda wieħed minnhom ma bagħthom joqtlu żgur. Li jiddefendilek innifsek dik nemmen fiha, imma li inti toqtol għall-Evanġelu żgur ma nemmenx fiha. Imma matul iż-żminijiet bosta kien hemm min jaqbel li mhux kulħadd għandu jxandar u min jaqbel li kulħadd għandu jxandar. Abbażi fuq dawn l-iskritturi biss li għadna rajna s'issa ċara li kulħadd jista' jxandar. Irġiel u nisa. Ġifieri di biss biżejjed għalija. Imma hemm oħrajn. Amen? Mhux kulħadd ixandar l-istess, mhux kulħadd ixandar postijiet l-istess, mhux kulħadd għandu l-istess doni għax mill-inqas hemm 9 doni tal-Ispiritu Santu, hemm 9 doni. Imma xi ħaġa interessanti, intom minn notajtu li tgħidlek li ħolm, issa dal-ħolm mhux peress li ħansemmu l-ħolm ma daw il-lezzjonijiet, hemm ħolm hemm diversi tipi ta' ħolm. Ħanaqsamhom fi 3 kategoriji għalissa. Għandek ħolm li ġej dirett minn Alla. Il-biċċa kbira naħseb ta' fuq għadi. Għandek ħolm li ġej mid-demonju. Issa, fil-Bibbja titkellem fejn hemm ħolm fals. Kontu tafu li hemm min jipprofetizza u joħlom ħolm fals. L-Iskrittura titkellem fuq. U għandek ħolm li ġej mill-istonku. Wieħed ġej minn Alla, ieħor ġej mid-demonju, u l-ieħor ġej mill-istonku. X'jiġifieri ġej mill-istonku? Għaliex ukoll huwa riċerkat di mhux mill-Bibbja imma just good basic information. Li meta inti jew tkun inkwetat, jew tkun anzjuż, jew għadek kif kellek xi argument mal-mara jew mar-raġel, jew fuq ix-xogħol, jew fil-Knisja, hemm ċans li ħajkollok ħolm turbulenti. Jista' jkun li inti kilt xi biċċa tiġieġa ma nittiftuwix sewwa. U r-rixa baqgħet tarxek ġewwa. U bdejt toħlom bit-tiġiġ qed jattakkak. Dak huwa ħolm mill-istonku. Imma vera riċerkat li ħafna drabi jekk inti tikol tard u tikol ikel tqil, vera, ikollok ħolm titbulanti. Ma jkunx laqas ikun id-demonju u laqas ikun il-mulej, ikun inti għax anti għandek is-subkonxju tiegħek ukoll li u hemmhekk il-ġisem tiegħek fin-nofs. Allura, però illum ħanagħmel spunt li għadni qatt ma smajt il-ħadd jipritka fuqu, għax kombinazzjoni llum indu ngħid fih bih. Kontu tafu li fit-Testament il-qadim din hija interessanti. Kemm hawn minnkom temnu li meta Ġesu Ġesu biddel kollox. Meta ngħidu kollox letteralment. Infatti għalhekk ġab ħajja ġdida, pat ġdid, imħabba ġdida, saltna tas-sema, kollox ġdid Ġesu ġab. Xi ħaġa interessanti, hawnhekk jgħidlek skont il-profeta Ġewel li kwota Pietru, jgħidlek li anka nisa ikollhom ħolm. Issejna m'għandix dubju li intom minn nisa kollha kemm inkom ikollkom ħolm. Imma hawnhekk qed nitkellmu ħolm li ġej minn Alla, ħolm profetiku. Taf li jiena ma stajtx insib x'imkien fit-Testament il-qadim fejn Alla tkellem minn mara b'ħolm profetiku. Fit-Testament il-ġdid imma għandna l-mara ta' Pilatu. Fejn Alla ta' ħolma ta' twissija fi ktieb ta' Matteo
U għallet Pilatu ma jkollok xejn taqsam ma dan ir-raġel għax dan ir-raġel huwa innoċenti. Immissa xaġa interessanti għadi li jekk inti tara l-ħolm profetiku, pereżempju jekk inti naqbdu pereżempju 2 jew 3 ħolmiet li kważi anke minn ma jqarax il-Bibja wkoll sama magħhom fuq bihom. 1. Il-ħolma ta' Giuseppi u Vħutu. Ftakru dik? Ħafna samawha fil-mużew, rawa films. Il-ħolma, apparti li tal-Giuseppi, jekk ma jkollokx interpretazzjoni minn Alla, żgur jiena u inti ma konniex naslu biex interpretawha. Il-ħolma fil-ktieb ta' Daniel. Meta Alla ta' ħolma, Alla ta' ħolma l-re ħażin, ma kienx Alla dak ir-re. U għorjaħ statwa. Min li kieku qatt ma studjajtu intom? U intom ma tafu xej assolutament. Min kien qatt jiġi jgħidlek l-istatwa tfisser saltniet. U dawk il-ħadid, il-bronz, il-klejjem, xejdur, il-tafal, id-deb, min konu għatti daħħallek f'moħħok li dik tfisser kull waħda minnhom tfisser sarna differenti. Issa din hija kruċjali moħħkom hawn. Issa ħataraw li fil-ħolm it-Testament il-qadim u l-ħolm kif jagħtihom fil-Testament il-ġdid huwa differenti. Lilkom ġiet mogħtija li tkunu tafu il-misteri tas-saltna. Hekk jgħid Ġesu. Allura din importanti għaliex apparti li mhux kol ħolma li jiena u inti nuħolmu ġejja minn Alla, imma meta jkollok ħolma minn Alla, number 1 fit-Testament il-qadim ħafna drabi meta kienu ħolm minn Alla kienu straightforward. Kienu fit-Testament il-qadim misterjużi. Interessanti li. Kemm minnkom kellkom ħolm u ma stajtix tifhmuh. Hemm minnu li għandkom bżonn number 1 tkunu tafu l-Bibja aktar. Imma minnu għax ma kien sempliċement minn Alla. Għax issa fit-Testament il-ġdid Ġesu qal, qabel kont inkellimhom with riddles, but now I speak to you clearly. U jekk tara kif Alla jitkellem fil-ħolm fit-Testament il-ġdid, jitkellem ċar. Meta jitkellem Alla. Ħalli nsemmiha, ħalli jasemma xem ħafna xitallem. Allura meta inti ikollok ħolma li taqgħu wkoll taħt waħda mid-doni profetiċi fl-ewwel Korintin 12, għalhekk qed insemmi l-ħolm u d-doni tal-Ispiritu Santu, l-ewwel ħaġa ma tittamel hija tpoġġiha quddiem il-mulej fit-talb. Simple as that. Amen? That's just a basic general rule. Bat ngħidilkom hemm ħafna punti li nista' ngħidilkom kif inti tifhem u jkollok għarfien u x'messaġġ jekk minn Alla x'qed jipprova jwassallek il-mulej. Imma ħantikom xi punti iktar il-qudiem biex intom tifhmu l-ħolm u jista' jkun fejn ma tifhimx għaliex jew għax mhux ġej minn Alla jew għax m'għandekx revelazzjoni għad. Però xi ħaġa li please għax peress minn issa sakemm il-lestidew is-sensiela ta' talim, żgur ħajkun hawn minnkom li ħadd ħolmu. Hemm minnkom ħadd ħolmu bija. Xi wħud minnkom ħadd ħolmu ikraħ bija. Xi wħud minnkom ma bżonn ħolmu għax tarawni fil-ħajja vera. U hemm minnkom ħadd ħolmu sabiħ. Jew fuq hija, fuq oħti, fuqkom, fuq id-sija, fuq in-nanna. Taqbaċ u tiġri bħal ta' ġiġa brasa maqtuwa kif inti kollok ħolma. Qed tifhmu? Però xi ħaġa prinċipju li tajjeb iżomm meta jkollok ħolma, apparti dak il-ħolm li għax għadlek l-iston li kell fuq l-istonku, apparti ħolm għax forsi kont anzjuż, kont ġiliet argumentajt sewwa
Forsi għaddej minn xi żmien fil-ħajja tiegħek fejn tħossok turbulat għax daw jaffettwak fil-ħolm tiegħek, fis-suq, fis-sabbuk. Parti dak, l-ewwel ħaġa m'għandek tiristaqsi ħanitalmu aktar blajnuna Alla, hija di jiena x'fejn nidħol u x'għandi x'naqsam ma' dil-ħolma. Jien, mhux Mario, jew Nancy, jew Donatella, jien x'għandi x'naqsam f'din il-ħolma. Għax fil-maġġor parti tal-ħolm Alla forsi qed jorik il-Pastor, qed jorik il-Fiona, qed jorik il-Mari. Imma actually l-ħolma lajja fuq Fiona u laqqas fuq Mari hija fuqek. Jiġifieri dan qed ngħidulek għaliex. Jiġifieri ħannar sena mela kelli ħolma u rajt il-Mari ttir. Sawa u rajt il-Mari u warajja qabdilha saqajja. Sena tid. Sister, jaw ħassifru. U jina nibda naħseb ħanna raxet jgħid l-mulej. Sawa, erħira lina l-pass, għax forsi ġikultant il-mulej juri ħolm lil-mexxejja minħabba l-merħla. Sawa, imma erħija dik. Imma ħalli nara sena ftit, jina r-relazzjoni tiegħi ma' Mario u ma' Mario kif inhi. Għalli ċet naraw metilu. Jina kif nidħol fiha di. Għalli xorri għalli l-mulej. Qed tifhem jekk jagħmel mulej. Jagħmel mulej, mhux bil-fors mill-mulej. Tifhem allura inti tistaqsilek innifsek. Pereżempju, ħantek eżempju. Għaliex pereżempju qed nara lil Pawlu jaqbes il-baħar. U kellu tajer imdawwar maraħ. U kellu l-goggles u l-ilma kull ma kien 2 inches. Sorry Paolo, hija. U qed jaqbes għal rasu. Le miskin, le. Mela. Qed tifhmu, dil-ħolma xi tfisser, jiena kif nidħol fiha dil-ħolma. U għaliex jekk jagħmel molewori għalili. Tifhmu dawn din hija importanti, actually, believe it or not, this is a very important principle. Prinċipju tajjeb u san. Tifhmu, jiena x'tidħol fiha dil-ħolma. Meta ngħid għalija ġvien nitkellem fit-tielet persuna mhux jiena Gordon bħala pastor. X'nidħol fiha fil-ħolma lil molejorini fuq Pawlu bil-goggles u jaqbes ġol. Nifhem? Itlob fuq l-ewwel. Ara x'tirrifletti fuqek l-ewwel. Ħanejlek għaliex. Pereżempju, jiena f'qalbi mhux jiena Gordon bħala pastor, jiena Zeppi forsi nejr nara l-Mario u l-Mari fl-imkien dejjem, attaċċati fl-imkien. Għandi naqra jgħira f'qalbi għax narhom dejjem għaxin. Pawlu, per eżempju, darba l-oħra ressaq li s-siġġu verament kisirni u rridu jaqbes. ħajħbad rasu. Tifmu? M'għandha xaqsam xejn ma' Pawlu. Qed tirrifletti xi ħaġa soppressa ġewwa fija li I need to check. Issa, ħajkun hemm waqtiet li Alla jafda b'doni profetiċi li jaqgħu taħt li Alla jista' jtik messaġġ profetiku u l-maġġoranza taż-żmien ħajkun għalik. Jew inti għandek rwol importanti f'dik il-ħolma. Mhux il-molejorini Donatella u Donatella tnara tisfen fuq il-palk ta' dar il-Meda Darran u l-nawla jitfal għal-fjuri. Bix-shorts. Għaliex qed nara l-Donatella tisfen fuq il-palk jiena bil. Tifhem? Tifhmu? Tibda tgħid, dix daqshom. Ħajkollok ħolm banali li għatterm għal darba oħra ġej minnek. Mill-ruħ, jiġifieri mis-sukka tiegħek li għadek qed tiġi imġedded bil-kelma talla. Ħajkollok ħolm li għax rajt xi film, jew smajt xi storja. Per esempio, jiena xi kultant xi ħadd isemmi kelma ta' waħda matul il-ġurnata u dik il-kelma nispiċċa noħlom fuqha matul il-lejl. U naf li mhux minn Alla u laqas minn just fis-subconscious tiegħi telat fil-ħolm. Inti fhem? Jiġifieri ara ħani ftakru f'di.
kull ħadd jgħidha warajja di, Spiritu Santu għajni. Kull ħaġa li Alla jagħmel hemm skop fih, Alla m'għandux ħin xaħli, joqgħod jgħidik il-ħolm fuq dak jaqbeż bil-goggles u dawk jitiru jaqbeż. Alla dejjem għandu skop. U waħda, u number 2. U Alla kull ħaġa li jagħmel għandu pjan redentiv. It has a redeeming factor in it. Tifmu? To bring salvation, to bring restoration, to bring healing, to bring direction. There's always a redemptive plan. Alla m'għandux ħin jaħli joqgħod jorik fuq il-pizza ta' tziju. Tifhem? Tifhem? Tifmu? Ġifieri importanti di Alla dejjem għandu skop u dejjem hemm skop redentiv fih ta' fidwa. Hemm skop ta' fidwa. Amen? Għodu attenti għaliex ma jfissirx li għax inti xi ħadd, pereżempju jien naf bieġi Nowell u jgħid li kelli ħolma fuqek pasti. Kemm il-darba toħlom in toħlom ħafna. Tifhem? Jew xi ħadd ikun għadu żgħir fil-mulej jaraw lili jew xi lider u jaraw f'delli kraħ fil-ħolma. Sena ftit mela Alla involut fil-gossip. Mela Alla involut il-mexxija li qajjemu inneżaħħom għolidu. Allura f'daw il-jiem li ġej jekk Alla jrid bl-għajnuna Alla, ħa nitalmu niddixxernu. Xi kultant mhux l-ewwel darba li jgħiduli mulej, jgħiduli passi jiena nitlob mill-mulej biex jagħtini d-don tad-dixxerniment. Moħħkom għalkemm hawn min jgħidha dik il-kelma id-don tad-dixxerniment, m'hemm l-ebda don ta' discerniment li jeżisti fil-Bibja. Li jeżisti fil-Bibja hija wieħed mid-disa huwa id-don ta' discerniment tal-ispirti. Sew tajbin, anġli, Spiritu Santu u sew ħażina, demonji. Id-don ta' discerniment, jiġifieri kemm il-darba smajta din minn aħwa well-meaning, mhux qed jagħmlu l-ebda sagarileġ bażik, imma jgħiduli jiena nitlob għad-don ta' discerniment. M'hemm l-ebda don ta' discerniment. Li hemm hija di. L-Iskrittura tgħidlek fil-Proverbi, itgħallem, akkwista l-għarfien u mbagħad titlob l-Alla għall-erf kif tapplika dak l-għarfien. Li jiena u inti nikbru fl-erf, il-Bibja tgħidlek li jiena u inti nistgħu nikbru fl-erf, ma mhux erf mingħajr għarfien, l-ewwel jiġi l-għarfien. First comes knowledge. Għantikom eżempju ġifieri. Inti ma tistax tgħid li passa jiena qatt ma suqt karozza u qed nitlob il-Alla jitini l-erf kif insuq karozza. Ngħidlek inti balalu, jekk qed tkun qed issuq għejdli biex ma noħroġx il-karozza tiegħek. Inti fhem? L-ewwel trid taqra u titgħallem kif isuq il-karozza. Trid tieħu l-għarfien, the knowledge, the information. Mbagħad, all right, titlob l-Alla jgħinek kif tapplika dak l-għarfien u minn hemm tispiċċa tkun kapaċi tiddixxerni is-sinjali fit-toroq. Inti fhem? U minn flok one way ma tmux taħsibha stop u stop taħsibha pasejjer. Inti fhem? Qed tifhmu, jiġifieri għalhekk l-ewwel mela l-Bibja tgħidlek fil-ktieb ta' Proverbi speċjalment ħafna drabi, ħafna postijiet tgħidlek l-ewwel akkwista l-għarfien. Inti l-ewwel taqra il-manual ta' driving, ta' driver. Mbagħad tibda takkwista ismawha l-esperjenza mal-għalliem li jgħinek titgħallem isuq il-karozza. Tibda titgħallem kif tapplika xi tallimt mill-ktieb. Dak isir erf, mbagħad erf u jiġi biżmien. Ħin, żmien. U ma tistax taqbeż dak iż-żmien. Għax inkella bl-għarfien waħdu tagħmel ħafna dannu lilek innifsek u jista' jkun l-oħrajn. Għalhekk il-Bibja tgħidlek l-għarfien waħdu inefħek. Imma l-imħabba tkabrek
U l-mulej jgħidina ġagbu kapitlu 1:5, jekk xi ħadd jonqsu l-erf, nispera li l-kol kemm minnkom tafu li jonqoskom kollha l-erf, inkluż jien, ħajjitlob lil Alla biex jagħtih l-erf. Amen? U erf tfisser kif tapplika l-informazzjoni. Ma sax ngħidlu mulej għatini l-erf fuq il-Bibja, le ma sax daqra. Ibda studja. Bat l-Ispirtu Santu jibda tik l-erf. Tifhmu? Għalhekk l-erf mhuwiex don. L-erf trid tikber fih. Qed tifhmu aħwa? Alleluja. Mela, qed nitalmu xi ħaġa llejla? Mela morru issa fl-ewwel Korintin kapitlu 12. Alleluja. L-ewwel Korintin kapitlu 12. Xi ħaġa interessanti, ħammorru daqsxejn lura. Morru vers kapitlu 7. Kapitlu, mhux vers, kapitlu 7. Vers wieħed, tgħidli pastor dex għandu x'jaqsam tal-kapitlu tal-miżżewġin u ta' dawk li huma separati u dawk li huma single, x'għandu x'jaqsam di? Isimgħuni sew għax di ħatejnkom biex tagħmlu hermeneutics tajbin. Għax jekk minflok tagħmlu hermeneutics tajbin, tispiċċaw tagħmlu herbaneutics. Tafu x'in id-differenza bejn hermeneutics u herbaneutics? Herbaneutics fisser meta taqbad xi skrittura barra mill-kuntest u tagħmilha dottrina. Hermeneutics tfisser li taqbad dottrina, taqbad skrittura, żomma fil-kuntest tagħha u toħroġ l-meaning skont il-kuntest. Għax tispiċċa tpoġġi lilek fi spiritual doctrinal error u tmexxi l-ħadd ieħor fin spiritual doctrinal error. When you do that, apparti li qed tiġi kontabli quddiem Alla, ħadd tiġi taħt ġudizzju quddiem Alla. U tpoġġi lilek sew lilek u l-ħadd ieħor fi periklu. Nifhem li aħna kollha qed nikbru u m'għandix dubju kollha aħna għamilna l-iżbalji u talibna minnhom, imma la qed nitalmuha ejja napplikawha. Din hija importanti. Dan il-vers huwa importanti ħafna kif jiena u inti ħanapplikaw dawn il-kapitli 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 u 14. Importanti ħafna. Għaliex? Ismaw. Vers wieħed. Issa ngħidu xi ħaġa fuq li ktibtuli. Biżejjed issa xi aħna mhux ħadkellmu fuq l-irġiel u n-nisa. Mela l-ewwel Korintin 12 hija kidba ta' Pawlu fejn qed jirrispondi dil-Knisja ta' Korintu li kienet rikka fid-doni. Imma kellek background ta' ruxma ta' nies li għalkemm esperjenza u l-qawwa tal-Ispirtu Santu għarfien ma tantx kellhom. Għax inti jista' jkollok ruxma ta' doni u tkun ignorant. Tħux għalik li qed ngħidlek hekk, jiena wkoll ignorant f'ħafna fajt, tiġix tgħidli eżempju immur insewwi magna ta' karozza? Sewwa, tiġix tgħidli immur nagħmel ngħaddilek elettriku għax jiena żgur ħa nitfilek id-dawl. Tifhem? Għandha ħabib hawnhekk ġej jgħinni ngħaddi kanna tal-ilma. Id-dar, mhux ħanaddija jiena nispiċċaw għax inkella nispiċċaw bla ilma. Sewwa, allura hemm ħafna areas li jiena ignorant fihom. Mhux għax jiena xier għaref kbir fil-Bibja, imma għandi daqsxejn esperjenza, tallimt, mort l-iskola tal-Bibja, gradwajt, komplet nistudja, u dejjem nibqa' nitgħallem. U dejjem tibqa' titgħallem, ma taqafx titgħallem. Amen? Imma ftakar di li kull ħaġa llum speċjalment fi Kristu, kull ħaġa fi Kristu li titgħallem titteħilsek, mhux poġġik ġo bandiġ.
Everything you learn today must set you free, not put you in bondage. Everything. If it doesn't, let me guarantee it from you. It's not of the Father's heart. Mhix mill-qalb tal-Mesih. Amen. Għaliex inti jista' jkollok ħanidu għal-ħolm. Għandek nies jiġu jgħidulek għax rajtek hekk u rajtek hekk. Sa naftit. Jiena missier għandi żewġ ulied. U għalkemm jien Kristjanu pastor, ma bħala missier, noqgħod attent x'niddikjara fuqhom u x'ngħidilhom għax ma rridx inkissirhom, irrid nibnihom. Sa naftit. Ġesu jgħidilna f'Mark 11. Jekk intom missirijiet ħżiena u tafu tagħtu qotjiet tajba lil uliedkom. Kemm aktar, kulħadd jgħid aktar, il-missier tas-sema jagħti l-Ispiritu Santu u f'passaġġ ieħor jgħid jagħti qotjiet tajba lil uliedu. Mela jekk xi ħadd iġi jgħidlek isma' x'ħlom trajtek hekk. Sa naftit. Number 1. Iċċekkja int kif tħossok lejja. 2. Taħseb li dik hija l-qalb tal-missier għall-uliedu? 3. Għod attent, mhux dak li inti minn għalik qed jirreferi għalija, huwa proprju għal qed jirreferi għalik. Mela l-Ispirtu Santu irid ikun ċentrali, fid-doni tal-Ispirtu Santu. Kemm kienet rivelazzjoni kbira dik, mhux? Kulħadd jgħidha miegħi, l-Ispirtu Santu irid ikun ċentrali fid-doni tal-Ispirtu Santu. U l-Ispirtu Santu taf x'jagħmel? Jeħilsek, jilliberak, għax fejn l-Ispirtu tal-Mulej huwa hemm il-ħelsien. Halleluja. Amen. Mhux l-ewwel darba xi ħadd iġi jgħidli xi ħaġa li ma tantx hija sabiħa. Issa jiena noqgħod attent u xorta narbila ta' imma ninnota li kważi dejjem meta xi ħadd iġi jgħidli għax pastor kelli ħolma. Meta dal l-istess persuna, jew din l-istess persuna, kien hemm issues bejnietna. Tifhem? Allora qgħod attent. Riċenti xi ħadd għalli għax vera kellu ħolma. Jiena bdejt ngħid se ftit da, Alla kif tagħtek il-ħolma jekk hu Alla. Ma dan naf li tgħix kemm kellu issues miegħi. Sewwa, u biex intkom tinserħu raskom qed ngħid minn ħadd mill-Knisja. ħadd mill-Knisja, ġifieri biex ma toqgħodux timlew raskom b'xi ħadd. ħadd mill-Knisja vera. Ma daħal hemmhekk. U missieri ġie jorih dal-kliem fuqi. Stenna ftit, għażiż ħabib. Jiena naħfillek għaliex irid nkun ħiles jien. Imma ma tantx irrifletti tajjeb ta' għaliex mhuwiex Kristu li jiġi jkisser u jfarrak u joqtol. Taf kemm fiha x'titgħallem u x'nikbru fid-discerniment f'din l-area? Ħafna. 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 Għalhekk oqgħodu attenti anka inti mara, anka inti raġel. Forsi inti tgħid li pastor għax kelli ħolma vera kera fuq il-mara tiegħi u rajta kera. Stenna ftit qalbi tiegħi. Number 1 ftakar li inti żewwixta. Inta żilta u inti ritta. U t-tieni tista' tgħidli għaliex rajta kera fil-ħolma meta qabel ftit ilu iġġennint warajja. Jista' jkun li dik il-ħolma ma tirrifletti xejn fuq il-marra ma tirrifletti ħaġa fik. Tifhmu? Għaliex sfortunatament ħafna mill-gwerer li jseħħu mhumiex bej Putin u bej Tchaikovsky ta' jew x'jismu dok.
Zelensky. Ma nafx, forsi kellu xejn ma Tchaikovsky bikoll. Imma ħafna mill-gwerra li jseħħ huwa bejn mara u raġel. U x-xitan idaħħallek ħolma biex ikisser iż-żwieġ u jkissru minn ġewwa. Tifhmu aħwa? Ix-xitan jekk irid ikisser il-Knisja ħajaqbad erba' minnkom u jtikom ħolma kera kontra l-mara tiegħi jew kontra tiegħi. Sa nafti, dak Alla żgur. U hemm redenzjoni f'dik il-ħolma, hemm fidwa, jew just you feel good that yeah, you deserve it, jalla jġrilu hekk. Attent qalbi tiegħi, ta? Attent. Ġesu ġi biex jisalva, jfittex u jisalva l-dak kollha li huma mitlufa. Amen. Għalhekk qotat ara ħanejlek jekk inti tifhem il-Bibja. Kemm minnkom tixtiequ tifhmu l-Bibja? Din dottrina din il-prinċipju tinsuħ qatt. Kull ma jirreflettix il-qalb tal-missier mhuwiex ġejn minn Alla. 100%. It's just another bondage that you took on. Period. Ovvjament naf li aħna dajfa u nisbaljaw imma titallem. Irridu nitalmu. Bil-grazzja t'Alla. U meta xi ħadd jiġi għaw xi ħadd ġi ġejlek xi ħaġa negattiva u poġġik f'bondage ilek u poġġik hemm taqqal għaw xi ħadd jgħid idej. Come on. Illum fi Ġesu Kristu ħan nikkanċellawha. Għaliex dak jista' jkun spiritu familjari biex iġib kundanna fuqek u jġibek f'bondage u f'taqol. Issa, tarmix kollox, il-Bibja tgħidlek arbel kol ma tisma' żomm it-tajjeb u l-ħażin armih. Sewwa. Imma jiena Gordon John Manche, papa aħjar minn Alla missi l-Etern. Għax jiena qatt ma nagħmel xi ħaġa biex inkisser il-wliedi. Niddixxiplinhom iva. U forsi jekk jaqbżu l-linja nistrejt jom mal-ajr. Ma ħafna darba ma jkollix għalfejn nagħmel hekk, ta' darba filna minn dik, ma nagħmel tantx nagħmelha. Qed tifhmu, għax inti għandek relazzjoni. Għandek qiegħda tgħix magħhom kuljum. Sajna u inti ngħixu ma' Kristu kuljum, suppost. Hemm bżonn jaħtfek xi ħadd faw jkissrek il-mulej. Kelmu kuljum. Inta rajt mulej jaqgħu bihom. Tifhem? Qed waħħal fija waħed jien miegħek illum jaqgħu. Tifhem? Alla mhux hekk. Qed tifhmu? Qed tifhmu? Jiġifieri, remember, whenever God speaks, iva jista' jkun li ddixxiplinak u jista' jkun iredek, imma fl-aħħar mill-aħħar dejjem jagħtik tama. Mhux jaqtalek qalbek. Amen aħa. L-ewwel Korintin 12. Qed tieħdu pjaċir. Mela l-ewwel Korintin 12 huwa ħsieb ikompli mal-ewwel Korintin 7. U lil Pawlu kienu kitbulu ittra. U daw il-Kristjani għamlulu ħafna mistoqsijiet fuq bosta affarijiet, fuq li kell offrutu l-idoli, fuq iż-żewġin, is-separati jistgħu jiżżewġu, dawk li ddivorzjaw jistgħu jiżżewġu, single għandha jiżżewġa, okej li toqgħod pa' single, u mbagħad jitkellmu fuq l-idoli u l-ikel. Sewwa mbagħad jitkellmu fuq l-offerti. U mbagħad jisaqsihom u jibda jirrispondihom kapitlu. Ara l-ewwel Korinti kapitlu 12. Għaliex tagħmel differenza eżis aħwa di. Mela l-ewwel Korinti kapitlu 12 hija Pawlu jirrispondi għal xi mistoqsijiet li saqsewh. Għax jaraw il-Knisja topera fil-qawwa t'Alla, imma ħadd ma jafx x'inhu jiġri. Kif tħaddam daw id-doni? Tifhmu? Vers wieħed. Ma rridkomx ma tkunux tafu l-aħwa. Bl-Ingliż jgħidlek I don't want you to be ignorant. L-aħwa dwar id-doni tal-Ispiritu Santu. Ma rridkomx tkunu ignoranti fuq rigward doni tal-Ispiritu Santu, kif jopera l-Ispiritu Santu.
Tafu li meta kontu pagani, x'kienu daw mela? Daw ruxmata daw kristjani minn ruxmata backgrounds pagani, daw kienu jadoraw il-Dajana. Fit-tempju minn flok il-mexxejja kienu fil-biċċa kbira tagħhom irġiel kienu nisa, kienu jiddandnu bil-bruxmata rikkezzi sewwa. Allura Pawlu irid iġib l-ordni u qed jgħallem ċertu ordni divina fil-Knisja. Qed tifhmu? Anka f'Malta, li suppost nazzjon Nisrani, il-maġġoranza tal-Nisrani qatt ma xambhom dat-tagħlim. Sallum il-ġurnata. Sewwa, mela Pawlu qed jirrispondi xi mistoqsijiet li dawn il-Kristjani li ġejjin minn background pagan sewwa minn fej ħafna minnhom kienu pereżempju prostituti fit-tempju, irġiel ma' rġiel. Nisa ma' nisa, nisa ma' ħafna rġiel, raġel ma' ħafna nisa. Pratikament 2024-25. Sewwa? Allura hemm bżonn nerġgħu ngħidulhom il-Maltin u Għawċin li dan huwa biss xogħol ta' pagani, mhux ta' nies li jgħidulhom li jħobbu il-mulej jew tella. Tafu li meta kontu pagani, intom kontu mkaxkrin lej l-idoli li ma jitkellmux. U b'kull rispett lej l-aħwa kattolċi, aħna konna inqimu, naduraw, ninżlu għal-kubtejna qudiem bosta statwi differenti, jekk kien hemm tnej fil-parroċċa illi naduraw għom tnej li ma mhux waħda tuħu għalija u l-oħra. Tafhem jiġġieldu kif nitilqu minn hemm, nġeldu l-qaddisi. Sewwa. Meta kont żgħir konna nagħmel jiena vera. Kien hemm żewġ sistewati quddiem xulxin u kont inħossni ħażin li waħda ħantija. Jekk nagħmilha xemma dik ħadu qod il-lam miżgina. Ma ngħidlek, ara vera kemm konna injoranti. Għax konna pagani. Sewwa. Intom kontu mkaxkrin lejdidu li ma jitkellmux. Bla ma biss kontu tafu. Għalhekk ngħidilkom li ħadd u jitkellem bl-Ispirtu tal-Alla ma jista' jgħid misħud Ġesu. Kemm minnkom kapaċi tgħidu li issa Ġesu huwa misħud? Holiday. Ħadd minnkom kapaċi tgħidu għadej? Ħadd? Għaliex? M'intix kapaċi tgħid Ġesu Kristu huwa misħud? Le? Avja, għax intom poplu mimlim l-Ispirtu Santu, kum minn għandu l-Ispirtu Santu, mux ħajjajda dik. Alleluja. Amen. Believe it or not, di issue għal xuħut. Għax mux l-ewwel darba ġili għallu li passi jiena nibżata li għamilt id-dawa tal-Ispirtu Santu. Kif tista' tagħmel id-dawa tal-Ispirtu Santu jekk inti mim l-Ispirtu Santu? Talim sħiħ fuq YouTube morru għarawa. Sewwa. U ħadd ma jista' jgħid Ġesu huwa l-mulej jekk mhux imqanqal mill-Ispirtu Santu. Mhux saqsi lil xi ħadd fit-triq li m'għandhomx il-mulej. Ara kux kapaċi jgħidulek minn qalbhom mhux bħal pappagal. Ġesu Kristu huwa l-mulej, ġifieri l-mulej u s-sit u s-salvatur ta' ħajti. U le jiena dawn l-affarijiet ma tantx nidħol fihom. U le jiena ġas ngħix tajjeb. Kemm isibu għat ila kemm biex jgħidu minn qalbhom Ġesu għal-mulej. Simple as that. Għax ħadd ma jista' jgħidha jekk ma jkunx Ispirtu Santu qed jaħdem fik. Kemm minnkom tixtiequ kapaċi tgħidek minn qalbek Ġesu Kristu l-mulej, jekk kienu kapaċi tgħidu għajduha issa stess. Ġesu Kristu huwa il-mulej. Halleluja! Grazzi mulej! Amen! Tidnejlek għaliex jetta dik? Għax Ispirtu tal-Alla hija mar fik. Hallelujah. Thank you, Jesus. 4. Hemm imbagħad diversi doni. Imma l-istess wieħed huwa l-Ispirtu Santu. Doni sa dawn huma karizma. Hija l-kelma karizma, karizmata. Minn hemm inġibu l-kelma karizmatiċi. Aħna karizmatiċi. Kristjani li nemnu u noperaw u nħadnu
Mhux ġast nemnu nħalluhom fuq l-iskaffa, inħadnu id-doni tal-Ispirtu Santu. U kif ħanaraw fil-ġimgħat li ġejjin bl-għajnuna tal-Alla, daw id-disa doni kollha narawhom joperaw f'xi ħin jew ieħor f'River of Love. Għax, natu glorja lil mulej, River of Love hija knisja ħajja. Mhux perfetta, perfetta ma tmur fil-ġenna biss. Imma knisja ħajja. Amen. Hemm diversi ministeri imma l-istess wieħed huwa l-mulej. Dawn huma ministeri, mhux doni issa, saħna mhux ħatkellmu fuq il-ministeri. Għamil titkellem daqsxejn fuq il-ministeri meta tkellem fuq l-apostlu u l-Knisja Apostolika. Forsi, jekk il-mulej ħallini, ngħidu ma ħallini għax jiena ġeneralment nippriedka dak li nħossni fl-Ispirtu Santu qed poġġi f'qalbi li għandi nbassar il-poplu. Ma jekk il-mulej ħallini nopera f'ħadd speċjali li orajt, tkellem fuq xi ġdid dal-weekend. Qabli nkompli fuq dak il-talim. Mela, hemm mela ministeri. Daw il-ministeri hemm bosta. Apparti li għandek il-5 ministeri fl-Efesin kapitlu 4 vers 11-12, għandek msemmija wkoll Romani 12 u għandek ukoll fil-komplementa dal-passaġġ iktar tard jissemmew ukoll. Hemm diversi ħidmiet. Ħidmiet. Fil-Knisja hemm dik ħidmiet li mhumiex parti mill-ministeri, djakni. Ministeru tal-għajnuniet. Awżiljari jgħidulhom, awżiljari? Mela dawn ministeri li huma sejħiet minn Alla, mhumiex parti mill-5 ministeri li huma il-fivefold governmental ministries, apostlu, profeta, evangelist, raj u għallim. Dawk huma l-5 ministeri governattivi. Imma għandek ministeri oħrajn, djaknu, ix-xieħ jew l-elder, għandek il-ministeri tal-għajnuniet jew nkella treġijiet. Għandek bejtu jord 8 jew 9 oħra ministeri. Bat ikonna l-ħin xi darba nidħlu fihom. Hemm diversi ħidmiet imma l-istess salla. Jekk inti tinnota hawnhekk issemma l-Ispirtu Santu, il-mulej u Alla. It-Trinità topera kollha fihom. Amen? Li jaħdem kollox, ħana nitolbu. Lil kull wieħed tingħata r-revelazzjoni tal-Ispirtu għal-ġid, kulħadd jgħid għal-ġid, ta' kulħadd. Mhux ħadd tneffiħ tiegħi biex jiena nippropoga lili nnifsi għal-ġid tal-Knisja biex tibni l-Knisja. Lil wieħed kliem l-erf, lil mill-istess Spiritu. Lil ieħor il-kelma tas-sapjenza mill-istess Spiritu, lil ieħor il-fidi, din hija fidi speċjali mill-istess Spiritu, lil ieħor id-doni, mhux don wieħed, doni dik propja, tal-fejqan mill-istess Spiritu, lil ieħor is-seta tal-mirakli, lil ieħor id-don tal-profezija, lil ieħor id-don tal-għażla tal-Ispirtu, dik hija d-discerniment tal-Ispirti, lil ieħor isma' għadi, għax irridu nidħlu fiha. Diversi il-sna, mhux il-sin wieħed, u laqgħet jirreferi għal Malti jew l-Ingliż għax dan huma doni tal-Ispirtu Santu. Fid-doni tal-Ispirtu Santu tal-ilsna, il-Bibli tgħidlek hemm diversi. Mhux tip wieħed, diversi. Diversi huwa l-istess Spiritu Santu, imma l-użu huwa diversi skopijiet. All right? Lil ieħor diversi l-isna, lil ieħor it-tifsir tal-isna. Dan kollu jaħdmu l-istess Spiritu wieħed li jqassam lil kull wieħed kif jogħġbu. Ħani qafhem. Għaxa id-disa. Il-lejla dan it-talim kemm minnkom tħossok mibni u nkoraġġut. Grazzi Ġesu. Ejja mbaxxu rasna. Xi ħaġa milli jien qed il-lejla li lilek forsi bnietek għenitek biex tissaħħaħ fil-mulej. Dawn id-doni huma kollha available għalik b'xejn. Ma tħallas għal-jom, ma taħdimx għal-jom u ma wirt tiegħek fi Kristu. Għax ħallas għal-jom kollha Ġesu. Però jrid ikollok il-Ġesu. Inti tkun ta' Ġesu. U meta Ġesu inti tiġi għandu u tagħtih ħajtek,
Ġesu jatik l-Ispirtu Santu u mill-Ispirtu Santu joħorġu tnixxijat ta' ilma mhux tnixxija, reverse ta' ilma ħaj. Mhux tnixxija waħda, tnixxijat. Dawn huma tnixxijat tal-Ispirtu Santu. Biex jħassaħħuk, jibnuk. Għala għajnejk u saqsilek innifsek. Ask yourself this question. If you die today, jekk inti mitt lejla, intom fuq televizjoni, fuq YouTube, Facebook, isimgħuni aħwa. Jekk inti tmut il-lejla, if you die today, inti ċert li insalvat? Are you sure you're saved? Shh. Let the Holy Spirit work, not you. Inti think about these words. Inti ċert li jint salvat. ħanamlek assikurazzjoni. Number one, int min int, Alla jħobbok. No matter who you are, no matter where you're from, ma tamiex differenza minn fejn inti. God, the Father, loves you. Alla l-missir jħobbok. And He does not want you to perish. Ma jridekx tintilef. Ma jridekx tintilef. He wants you to be with Him forever in heaven. Jridek kum miegħu għal dejjem fil-ġenna. He wants to save you, forgive you all your sins. Jrid jaħfillek nubietek kollha. He wants you to live free from the claim of the enemy. Jridek jixtieq il-mulej li inti tgħix ħieles u ħilsa mill-claim tal-għadu fuq ħajtek. All you need to do is just humble yourself. Kull ma tittamel 2 milja lilek nifsek. And ask Jesus to come into your heart. Etlob il-Ġesu jiġi f'qalbek. Ask Him to forgive you of your sins and He will forgive you instantly. Jaħfilek nubietek instantanjament. And then make Him your Lord. Amlu sidek. And ask Him to save you. And He will save you. Itolbu jisalvak. If anybody today wants to do this for the first time, jekk hawn xi ħadd illejla li tixtieq tagħmilha minn qalbek di. Għalik, jekk ħadd tagħmilha għalik. Għax il-mulej ħobbok. If anybody wants to do this, you can do this tonight for yourself because God loves you. Don't do it for anybody, do it for Jesus, for what He's done for you. Anybody wants to lift up your hand and make this choice today? Għaw xi ħadd jixtieq jagħmel dil-lażla lejla. Olidek, grazzi Ġesu. One, min iktar. Lift up your hand if you want to make this choice for Jesus today to be saved. Anyone else? Għaw xi ħadd iktar. Intom fuq YouTube or Facebook. Anybody else? If you want to accept Jesus as your Lord and Savior, verament Ġesu jiġi f'ħajtek bħala sidek, all you need to do is believe in Jesus Christ as the Son of God. Amen f'Ġesu Kristu bħala l-bent Alla. That He died for you on the cross and He rose again from the dead. U temmen li Ġesu mitalik fuq is-salib u raġa' għammen li mwiet ma' tielet jum. If you believe this in your heart, you can be saved tonight. Tista' tkun salvat allum. That means when you die, you're not going to go to hell. Without Christ, you will go to hell. Minar Kristu tintilef. So let's pray this prayer together. Kulħadd jitlob talba minn qalbek. Minn qalbek warajja. Daw kollha tlabtu olejtu jdejkom, daw kollha xtaqtu tollu jdejkom, daw fuq il-YouTube televiżjoni jgħid it-talba warajja. Ejda bil-Malti mbagħad ħanjdu bl-Ingliż. Ejda miegħi warajja bil-Malti. Ejda Missir Qadis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi tal-Ispirtu Santu. U grazzi ta' ibnek Aziz Ġesu. Ġesu għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Salvani mulej. Aħfil id-dubieti. Aħsilni bid-dem qaddis tiegħek. Ejja f'qalbi mulej. Kun inti s-sit tiegħi, Salvatur tiegħi. Nemmen fik mulej b'qalbi kollha li inti liben tal-ħaj, li mittalija fuq is-salib. U li inti ġejt mitfun u mat-tielet jum ġejt irxuxtajt bil-qawwa tal-Missieru l-Ispiritu Santu. Illum inti ħaj mulej. Ejja f'qalbi u f'ħajti. Illum minn fuq min iddikjara li inti l-mulej tiegħi, Alla tiegħi, is-Salvatur tiegħi. Grazzi tal-li salvajtni. Nirringrazzjak minn qalbi. Say this with me in English. Say, Heavenly Father, I thank you for your love. Thank you for your mercy.
Say it from your heart. Father, I need your love. I need your salvation. Save me, Jesus. I believe in you, Lord. I trust you, Lord. And I ask you to be my Savior, to be my Master, and to be my Lord. I believe that you, Jesus, are the Son of God, that you died for me on the cross. You were buried, and on the third day you rose again from the dead. Jesus, thank you for saving me. Forgive me, oh God. I want to live for you. Come and live inside of me by your love and by your Holy Spirit. From now on, I belong to you, Jesus. Fill me with your presence. Fill me with your love. Fill me with your peace. In Jesus' mighty name, amen. Jekk inti għaddejk it-talba llum għall-ewwel darba, if you said that prayer today for the first time, today you're saved, insalvat. Your sins are all forgiven. Nubidek huma kollha maħfura, and you have eternal life. Għandek il-ħajja ta' dejjem. This is not because you and I are good, but it's because God is good. It's all by His grace. Kollox bil-grazzja tiegħu. Let's all stand. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord. Hallelujah. Eża saħwa ta' YouTube u Facebook televizjoni, il-paċi ma'kom, narakom, is-sibt li ġej hawnhekk fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Dal-messaġġ jekk għoġbok, please għamillu like, ixxerjaħ u is-subscribe ċ-channel tagħna. If you like this message, share it, subscribe to the channel, and come and see us here at River of Love every Saturday, Wednesday at 7 p.m. on Sunday morning at 10. Pija, God bless you, narawkom, eża saħwa. Hallelujah. Praise God.